Nilqakom lura fl-istudio nilqa' miegħi l-aħħar mistudenti għaj Mattejos Grasso. Kif inti, Mattejos? Tajjeb, grazzi. Hawnhekk sakemm tant iħollilek hawnhekk sakemm konna wifqin kulħadd irid jgħid x'jagħmel u x'm'għamilx u kemm kilna hekk u kemm għamilna hekk. Ikun hawn l-entertainment. U kemm għamilniex eżerċizzju. Ekku. U x'hekk. U kemm għandna affarijiet id-dar li ma nużawx u li nistaw nibdew minnhom. U appuntu xtaqt li nistiednek bħalma stidint anke l-nutritionist propju fil-bidu ta' din is-sena biex tajdinna ftit x'nistgħu nbidlu. Bħalissa kulħadd iwaddab ir-riżoluzzjonijiet u mixja kuljum u ġim kuljum 4 darbit 3 darbit fil-ġimgħa u minn da kollu ma nagħmel xejn. Ekku. Ara Marbek, normalment il-bidliet il-kbar jaslu għax aħna nkun qed nagħmlu bidliet żgħar illi waslu imbagħad għall-bidliet il-kbar. Iġifieri, min jipprova jibdel kollox f'salt, mela jgħid isma' jiena s'issa kont ħanivvinta ta' nikol il-pannettoni u nagħmel ħafna zokkor mal-kafè u ma niċċaqlaqx u daqqa nieħu xi Christmas log u daqqa waħda minn għada xejn u minn għada ħanibda nagħmel l-exercises kuljum. Dak it-tip ta' nies normalment dik l-attitudni twassalna biex wara 3 ijiem ġimgħa ngħidu warem kemm kont aħjar kif kont qabel għax dik il-grin tal-motivazzjoni li kelli qabel illum qed naraħ kastik. U bil-fors jinħass kastik għax huma wisq bidliet f'qasir żmien. Ġifieri anke min jasal biex jibni kumpanija Marbek ma jgħidlekx li faqqa subaħu f'daqqa waħda kellu kollox, imma btela pass tarġa'. Aħna l-istess. Jekk fil-qasam tiegħi pereżempju nibdew ngħidu isma' jiena sempliċiment ħansib nofsija darbtej fil-ġimgħa. Ħafna nofsija darbtej fil-ġimgħa. Veru. Waqt li qed imparlaw ukoll kemm il bil-qeda hawnhekk diġà għaddit nofsija u xi minuta minnhom entertainment minn tal-kamera minn tajjeb. Alla ħares ma jkunux huma hemmhekk qegħdin naraw naqra ta' eżerċizzju. Dak konna rekordernjhom wara programmi tagħna tan-net. Kien żmien ieħor dak kien żmien qabel il-lockdown eżatt Marbek dak, jiġifieri naqra memorji hekk. Imma anke minn dak li qegħdin naraw. Jogging on the spot. Emmek fil-fatt li konna użajna kienu żewġ tiflix kien bir-ramel u żewġ tiflix kien bir-rossek niftakar sew. Ġifieri literalment homemade anke l-apparat kien, ġifieri nistgħu nagħmlu minn kollox. Terġgħu tajt laqqas hemm bżonn li nużaw xejn għax hekk imqar niċċaqalqu ftit hawn minn għandu t-taraċ id-dar. U niftaker anke ftit ta' żmien ilu fuq ir-radio saqsejtni t-taraċ huwa strapazz. Eżatt. Għal min għandu l-problemi fl-irkoppa, fl-ekisi, forsi fil-ħibs, fis-saqajn, eċetera. Iva jista' jkun strapazz. Però għal min minna li aħna fil-maġġoranza m'għandniex minn dawn il-kundizzjonijiet, it-taraġġ huwa fost l-aħjar eżerċizzju. Ġifieri jekk titla' jekk inti tkun qiegħda okej kif qatt m'għandekx kundizzjonijiet oħra u s'issa jekk jiena nieqsa mill-eżerċizzju u għandi t-taraġġ, jiġifieri iktar ma nitlgħu ninżel kif qed nifhem jien iktar nagħmel ġi. Iktar aħjar u anke jekk tisserraħ li moħħi. Ġifieri biex nipprova l-inqas nagħmel dak. Kollox jgħin, fil-fatt anke jekk immorru ġo xi shopping mall, jekk aħna flok ma naqbdu l-lift naqbdu t-taraġġ dak diġà huwa pass il qudiem. Isibu anke minn għall-mod tal-kelma, mhux għax qed inħajjar in-nies jagħmlu hekk ta', imma anke minn eżempju jaħsel ħwejjeġ bidejh flok bil-washing machine. Inti li tiċċaqlaq u x'inhu ċċaqliq, tajjeb, diġà kollox ħajajn. U jekk imqar nibdew ngħidu isma' jiena apparti dan ix-xogħol manwali, dawn forsi l-faċendi li nagħmel id-dar, ħanaqbad daw id-drawiet li nitla' taraġġ eżempju ninżlu, eċetera, ħan nindedika sempliċiment nofsija darbtej 3 fil-ġimgħa. Fej fihom nagħmel exercises strutturati. Pereżempju hemmhekk f'dawk il-videos qed nuru ċertu stretching illi jista' jsir. L-stretching jgħinek biex inti anke meta tikber fl-età tibqa' flessibbli. Eżatt. Issa aħna rridu neħħu l-idea li jiena nagħmel l-exercise għax irrid nonqos, hekk irrid nasal hemm okej. Imma jiena imma llum qegħdin nitkellmu aħna rridu nagħmlu l-eżerċizzju għax irrid inħossni f'saħħti. Infatti l-ewwel mistudent tiegħi kien il-kardjologu fejn spiċċa it-taqsima tiegħu billi qal l-iktar importanti bħala anke prevention huwa li nagħmlu l-eżerċizzju. Daqshekk huwa importanti. 100%. Issa mbagħad li naħseb illi milli anke narajjin jaħdem ma' ħafna nies Marbek huwa li nikkombinawhom. Mela, kieku pereżempju tistaqsi lili, kieku ġejt għandek inti u tgħidli Mattejus, iċċaqlaq naqra ta' ħalli l-qudiem ma tbatix mill-pressjoni, mid-diabete, mill-mar tal-qalb, qabli forsi qed ta' min naħseb għadi, imma ma tantx immotivatni. L-iktar li nkunu motivati normalment huma b'dawk l-affarijiet ta' kuljum. Mela pereżempju Marbek ikun hemm sinjura li tgħidlek jiena għandi ħafna ħwejjeġ fil-gwardarobba m'għadhomx jiġuni.
Soma. Irrid li dawk il-ħwejjeġ nerġa' nilbishom. Dak jimmotivak. Ekku. Jiena nimxi ġiex passi u naqta' nifsi. Irrid illi jkolli nnifs. Jiena pereżempju m'għandix saħħa nilab man-neputijiet ma' tfal. Veru. Jiena rrid nilab ma' tfal. U kulħadd għandu l-affarijiet li jimmotivaw lilu personali marbek. Mela l-importanti illi insaqsu lil nfusna. Mhux sempliċement ħsieb u jitlaq bħal ħafna ħsibijiet, imma ngħid isma' ħansib sempliċement 5 minuti noqgħod bil-qiegħda u ngħid jiena xirrid li nibdel f'ħajti. Issa ċans, issa hemm ir-riżoluzzjonijiet dal-ħafna modi u mhux modi. Però realistikament jiena bir-riżoluzzjoni xirrid fejn irrid nasal. Għax hekk moħħna ma jkunx jaf fejn irid jasal, mhux ħajkun motivat biex jasal. Matteo, semmejnija l-aħħar darba fuq ir-radio, aħna naħseb għandna din l-idea żbaljata li meta jien jibda juġani ma nafx nibda nħoss naqra oġi issa risqa din is-sena l-59 u allura nibda naqra lem u ġabdejt naqra lem u naqra law jiġamni hawnhekk qed narhom jitqu importax. Però għandna din it-tendenza li isni jekk ngħid qed tiġawni kubtejja, mela allura kont qed nagħmel xi ħaġa tal-eżerċizzju waqaf tax nibża li nagħmel il-ħsara. Kemm huwa importanti illi minflok naqbad u niddeċidijin, nitkellem ma' minnu kapaċi, ma' minnu professjonist biex jigwidani ju. Illa lix hemmhekk nagħmel il-ħażin, jiena nuħu minni, xi kultant nibdew nfittxu daw l-iskużi għandi ġieħ f'kubtejja, għandi ġieħ f'dari mela ħanieqaf. Eżatt. Għax ixini minkejja li nitkellmu ħafna fuq il-bidliet, fuq riżoluzzjonijiet, fin-natura tal-bniedem il-bidla iddejqu. Anka jekk jaf li hija bidla l-ġid, għax jina kif jien naf kif se nkun ma nafx jgħidulek. Avolja jobstru jew jissoponu illi ħajkunu ħafna ħjar. Allura huwa naturali li jkollna dawk l-iskużi lesti fil-komma. Allura semmek naqblu. Issa, il-pass li jmiss. Jiena jekk għandi ġieħ fl-irkoppa pereżempju, jekk ma nagħmel xejn fuqha, jista' jkun illi għaddi. Però probabbilment jiena aktar ħan iġġammja għax il-bil-qeda ma jgħin il-ħadd, li noqogħdu aktar fis-sodda ma jgħin kważi lil-ħadd laqqas, sa ċertu punt għax tajjeb noqogħdu bil-lejl, ovvjament. Il-ħin irridu nagħmluh, ma daqshekk. Imma żejjed kollu żejjed kif jgħidu. Allura kemm ikun aħjar, kieku aħna dwar dak l-ġieħ nitkellmu ma' fiżjoterapista. Il-fiżjoterapista huwa l-ispeċjalist illi jista' jiggwidana fuq l-ġieħ fiżiku illi għandna. Tajjeb, u hemmhekk ħanieħdu parir u jista' jgħidilna isma' forsi murhom, forsi għamel dawk it-tip ta' exercises fuq l-art, forsi serraħ ġismek jumej u wara t-tila ġurnata għandek tkun tajjeb. Qabel ma nieħdu parir professjonali ma ħniex ħankunu nafu. U dan illi aħna niddeċidu għalina nfusna kultant marbek jista' jagħmel ħafna ħsara wkoll f'liema sens. Mhux biss ħsara għax forsi jekk ingħaqadt iktar bil-qiegħda żitt il-problemi, imma ħsara wkoll li jiena tlift iż-żmien. Mela jekk għall-mument ngħid isma' ħanagħmel dis-sena bil-qiegħda ara, f'dik is-sena ħafna affarijiet jista' jkun illi issa saru itqal biex nibdilhom milli kieku biddilthom fi żmienhom sena ilu. Mela iva, dejjem nieħdu parir. Punt illi qajmet il-nutritionist u nixtieq illi nsaqsi wkoll lilek kien illi bħalissa mhuwiex żmien illi nagħmlu ċertu dieti għax irridu nieħdu ħsieb is-saħħa mentali tagħna. In-number one naħseb l-iktar ħaġa li rridu nagħtu każ. L-eżerċizzju kemm jgħinna għal dan? Illa lix jiena meta kont nimxi issa insib l-iskuża li ma jkollix ċans li ħażin, kont inħossni ħafna ħjar, pereżempju, kont naraħ li jaħdem ħafna lex isu l-ħsieb jitlaq, jaħrab. Ekku, jiena fil-fatt nieħu gost ħafna nisma' l-Shadow Minister tas-Saħħa u anke l-Ministru tas-Saħħa huma stess għax nafu kemm il-politiċi l-eżempju tagħhom ikaxkar. Jirrepetu jgħidu għamlu l-eżerċizzju, iċċaqlaq, mhux għal moħħok biss għal ġismek u għal saħħtek. Għax kif semmit anke tajjeb in-nutritionist, dan huwa żmien illi hemm ċertu pressjoni aktar mis-soltu fuq il-moħħ. Dak il-moħħ irrid jiżvoga. Issa, jekk aħna inċaħduh mill-iżvog, esperti anka tal-moħħ psikologi jgħidulek li dak jista' jwassal għal aktar ansjetà u forsi anka għal depressjoni f'ċertu nies. Mela, aħna jew għandna għażla li ma niżvogawx u jwassal għal iktar ansjetà u forsi anka għal depressjoni. Jew niżvogaw fl-ikel, fl-alkohol, fis-sigaretti, jew tant l-aħjar u hija xi taħdej in-nida. L-eżerċizzju. L-eżerċizzju bih mhux biss ħadħossu kaħjar, imma huwa addictive fis-sens marbek illi meta tagħmlu tajt jekk hemm ħassejtni tajjeb dan nerġa' nagħmlu, u nerġa' nagħmlu, u nerġa' nagħmlu. Diment
illi dak li qed nagħmel nieħu pjaċir nagħmel marbek. Ekku, hemmhekk titmur. Dik kollha, pereżempju immaġina inti jiena niġi għandek u ngħidlek marbek x'l-aħjar nagħmel, tgħidli murhom, ngħidlek marbek niddejjaq nom fix-xitwa, il-kesħa pereżempju tgħidli mek trid tagħmel, mela jiena bli ħammur darba u ngħid leħi jien niddejjaq nom, insa. Kieku inti pereżempju qed li ma mat, x'tieħu gost tagħmel, u ngħidlek nieħu gost nagħmel hekk u nieħu gost nagħmel hekk, tgħidli all right. Forsi mhux l-aħjar, però għamel dak li qed tissemmi inti nofsija tliet darbit fil-ġimgħa. U dejjem qed tagħmel xi ħaġa. Dejjem qed tagħmel xi ħaġa, qed tagħmlu regolari għax ħanerġa' nirrepeti minn tal-inqas nofsija tliet darbit fil-ġimgħa anke l-World Health Organization tgħidilna. Eżatt. Għamel sija u nofs fil-ġimgħa mqar ta' exercise daqsxejn mhux ħafif wisq fis-sens daqsxejn moderat. Imqar tmur pereżempju jien naf ngħidu aħna daw il-group sessions li jsiru apposta l-eżerċizzju. Tista' inti tmur tagħmel l-exercises waħdek. U hawnhekk ta' min insemmija marbek. Dan iż-żmien tas-sena ikun hemm ħafna min jimmaġina illi waħdu, ġifieri mingħajr l-ebda tip ta' supervizjoni, letteralment m'hemm l-ebda tip ta' għajnuna, ħajasal. Għandek min jasal. Però sfortunatament madwar 90% tan-nies illi jagħmlu xi ħaġa sulu, normalment wara ftit jifqu. Għax fejn laqda hemm is-saħħa. Naturalment, meta għandek xi ħadd jigwidak, inti isek mingħajr ma trid qed tirsisti iktar. Mhux bil-forsi tkun professjonista, tifhimniex ħażin. Immaġina aħna l-erba' li qegħdin hawnhekk marbek niftehmu illi nagħmlu l-eżerċizzji flimkien. Mela ngħidu pitada fis-6 filgħaxija ħankunu tali post nagħmlu l-eżerċizzju. Tamila. Anke sempliċiment mixja, tamila iktar, għax inti għandek il-commitment li inti miftiem, allura ħa tamila. Issa, fadlinna l-aħħar 3 minuti biex nikkonkludu. Bdejna billi għadna small changes. Mela, ma nutritionist small changes fl-ikel u ma mattajus small changes fl-eżerċizzju. Issa, jekk jiena ma ftijamt maħat, imma jiena irrit, verament irrit nagħmel xi ħaġa, għandi xi ħaġa d-dar, ma nafx forsi għandi treadmill id-dar. U waqaft, insejta, ħallejta fil-kamra fejn ma narajiex. Kif ser nibda biex nkun naqra motivata biex nibda mqar 3 darbit fil-ġimgħa? Prosit, jiena ħobb dak li jkun, ngħidlu hekk, isma' li mu dak il-ħin tal-ġurnata normalment dejjem tkun quddiem it-television. Edu li fis-7:30 biex nibda l-news pereżempju. All right, ma ngħid ħatajt fis-7:30 jiena ftaħ dik it-treadmill u ħanagħmel 5 minuti, 10 minuti fuqha. Għax xorta ħanaraħ it-television flok ma nagħmlu bil-qiegħda ħanamlu fuq it-treadmill. Jew inkella tajt isma' fix-xin jasal ir-raġel, il-mara, il-partner, it-tfal. Malli jaslu ħammorru mixja. Għamel appuntament. Ftiem ma' xi ħadd. Iktiba jekk hemm bżonn. Ħalli dik mhux u iwa mbagħad nara fix-xin għandi ċans. Għax dak li iwa normalment ma jsir qatt. U hemmhekk konna qegħdin naraw fil-bidu tat-taħdita tagħna lilek qed tiġġoggja fuq però tagħmel ħafna sens għaliex inti fl-istessin qed tiċċaqlaq ukoll. Mhux affarijiet kbar konna qegħdin naraw. U semmejt fl-ixken ta' Daka kienu fl-ixken tar-ramel u fl-ixken bir-rossek niftakar sew, jistgħu jkunu anke bl-ilma. Konna użajna ramel u ross għax daqsxejn tqal mill-ilma, imma l-bqija nistgħu nużaw kollox jgħin, kollox aħjar milli nibqgħu bil-qiegħda. Ok, u il-mixja li forsi tajna illa li xissa nġibu l-iskuża tal-kesħa, kemm hija importanti li nerġgħu nkunu naqra motivati, fortunati li għandna temp sabiħ. U xek, xi kultant tkun ix-xita ngħidu hekk tkun ix-xita nagħmel xi ħaġa ġewwa, però li nagħmel dik in-nofsija mixja kemm tagħmel sens. Prosit marbek, u hemm żewġ tipi ta' mixjiet, għandek dik il-mixja ngħidula aħna l-passiġġata li sabu li tajjeb biex tikkalma biex tirrilassa tajba ħafna l-moħħ. Min irid forsi daqsxejn iktar vantaġġi mill-mixi tiegħu, idealment jaqbad pereżempju tela, jara li jkun libes li per tajjeb, jagħmel ukoll flok ma jżid essaċ id-distanza iżid il-pass, ġifieri hemm differenza kbira, din nixtieq anke nispiċċa biha marbek. Min huwa mdorri dejjem jagħmel mixja pereżempju, mhix kwistjoni ta' ħanibqa' nżid il-ħin, mela l-ewwel bdejt bi kwarta mbagħad nofsija mbagħad sija u nofs għax naħseb li huwa aħjar, huwa aħjar sa ċertu punt. Però l-ideali illi jiena xorta ngħid ħanagħmel nofsija. Ħalli dak il-ħin nibqa' nsibu. Però li nipprova huwa li ntawwal id-distanza, mhux intawwal il-ħin. Mela xina ħaffaf iktar pereżempju, flok minn dal-istudio sal-ground tal-Hamrun Spartans, pereżempju, ħanipprova nimxi sal-Kunċizzjoni, nafx hekk esaġerajti għax wara ċaddi. Imma li nipprova nagħmel huwa illi nżomm xorta nofsija imma ntawwal id-distanza. Għax bekk irsistejt ħaffift il-pass iktar. Proset, jina nittamel ħajjarna l-telespettaturi li namlu dawn il-bidliet żgħar. Mhux affarijiet kbar imma bidliet żgħar li jgħinuna sabiex ikonna ħajja ħafna iktar healthy, ħafna iktar sana.
Grazzi ħafna, Grazzi nittama lilkom, nerġgħu niltaqgħu iktar il-qudiem waqt dan il-programm. Grazzi u awguri mill-ġdid. Nirringrazzja lilkom eżis telespettaturi tal-li segwejtu edizzjoni oħra tal-programm Saħtek. Nagħmel appuntament magħkom għal ġimgħa d-dieħla fejn hemmhekk naturalment ikonna 3 mistiedna oħra u allura suġġetti differenti. Grazzi mill-qalb l-kru tekniku ta' Net Television għal darba oħra taħt id-direzzjoni ta' Manuel Karwana. Il-lejli tajb il kulħadd. Ciao.